Bosta drabi il-kliem ngħidu jtir mar-riħ, jew l-aktar jinkiteb fil-kotba. Iżda l-iskultur Victor Aġus uża l-sinna f'tinqix fil-blat għal finijiet artistiċi f'waħda mill-installazzjonijiet li għamel fil-Gżira Għawdex. Fix-xogħlijiet tal-arti tiegħi dejjem nara li nikkollabora mhux biss ma' artisti viżivi manka ma' nies li ġejjin mill-letteratura jew anke mill-qasam mużikali jew anke minn mediums oħrajn. Ġieli użajt it-tekst li jkun żgraffit fix-xogħol tiegħi kemm il-darba. L-aħħar xogħol li kelli l-iskultura pubblika Ħaġarna li ġiet inawgurata fir-Raħal tax-Xara bħala parti minn skema ta' arti fi spazji pubbliċi. Kienet biċċa xogħol li tirrelata tiddialoga mal-wirt preistoriku, speċjalment dak tal-Ġgantija. U fil-żewġ blajjed kbar, żewġ blatiet kbar li minn ġa fihom jinħoloq spazju fejn min jesperjenza l-iskultura letteralment jimxi minn ġa dan ix-xogħol, ħsibt illi nuża l-iżgraffjar ta' żewġ siltiet minn żewġ poeżiji differenti l-kol miktuba bil-Malti. Ir-raġuni kienet li meta l-letteratura titħallat mal-arti viżiva, il-messaġġ jaf joħroġ iktar ċar u n-nies jifhmuh aktar. Il-żewġ poeżiji li użajt biex ikunu żgraffjati f'din l-iskultura, waħda minnhom jisimha Ġgantija numru 2 li kienet poeżija li nkitbet minn Dr. Emanuel Mifsud meta kelli l-proġett flimkien ma' kompożitriċi Awċija Marjella Kassar Kordina li kien sar fil-Ġgantija stess, u din kienet poeżija li kienet imbaġġiet mużikata waqt performance fit-Tempji fl-2013. Pero għal dan il-proġett rġajt tlabt il-permess tal-awtur u tani il-permess biex nieħu silta mill-poeżija tiegħu li letteralment taqqat flimkien il-kunċett ta' żmien it-tempji ta' Ġgantija li min jaf kemm esperjenzaw ġrajiet diversi anke mbagħad isemmi l-elementi tal-baħar, l-elementi tax-xemx u dan iċ-ċirkolarità ta' żmien fejn inti tul dan iż-żminijiet kollha qed tara l-elementi li jintaġnu f'mument wieħed. Din kienet ukoll riflessjoni dwar il-ħajja, il-mewt, il-jum, il-lejl fejn hu wkoll qed isemmi t-twelid tat-trabi. U din il-ħaġa rajta toqgħod ħafna f'din l-iskultura pubblika li titkellem ukoll dwar il-komunità. Fil-fatt meta ġiet inawgurata użajt u ikkollaborajt ma' qdiet differenti tar-Raħal fejn flimkien ukoll għamlu performance taħt il-gwida tiegħi fejn għamlu mixja simbolika minn siti preistoriċi differenti il-koll fix-Xara ftit il-bogħod minn hawn. U hemmhekk jiena użajt il-komunità biex tħossha parteċipi u wkoll koatriċi f'dan ix-xogħol. Poeżija oħra li użajt kienet tal-mibki Monsinjur Mikalanċ Apap illi fi żmien fl-1973 kienet ġiet inkoronata l-istatwa tal-Parroċċja tal-Bambina u f'dik l-okkażjoni speċjali dan kien kiteb poeżija illi kienet tirrelata kemm fuq il-Madonna ma aktar ukoll fuq is-siti storiċi tax-Xara. U kellu sentenza minnhom, silta minnhom illi kienet titkellem fuq qed jimmaġina il-Madonna mixja qalb il-ħaġar qadin storiku jisu b'mod anke ta' ritwal spiritwali Marja mixja qalb il-ħaġar ta' Ġgantija. U jien kont diġà ħsibt fit-titlu illi t-titlu jkun Ħaġarna ta' din l-iskultura għax propju hemm ukoll is-sens ta' in-nies li qed iħossu li l-ħaġar huwa tagħhom, is-sens ta' li hemm l-identità marbuta anke mal-pajsaġġ. U għandu frażi, għandu silta li tgħid u l-hemmhekk ġens artna mimlija bid-dija qed tirfes il-ħaġar qadim tal-Ġgantija. Għax kont qed nagħmel ir-riċerka dik waħlet f'moħħi u rrid li tkun ukoll inkluża f'din l-iskultura.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.